Hello! Timmaġinawkom tmorru l-iskola fuq din il-karozza? Jew timmaġinawkom tmorru fi skola tal-mostri? Kif intom tfal? Issa, niftit ma naqralkom l-aħħar li qrajtilkom fil-fatt kien qabel il-vaganzi tal-miliet. U llum, issa li rġajna tħallna l-iskola ddeċidejt li naqralkom xi ħaġa dwar Joyel, għax anke Joyel ħajmur għall-ewwel darba l-iskola. Imma għandkom tkunu tafu l-ewwel nett dwar dan Joyel. L-ewwel nett daw il-kotba ħanurikom ftit verżjoni oriġinali huma mill-Franċiż. Mela mhux jien ktibthom, le, jiena llibthom għal Malti. It-tieni hemm ħafna kotba ta' Joyel biex norikom biss ftit. U jien naturalment mhux se naqra minn kollox. Laqqas xejn. Mela, jiena ħanaqra minn Joyel fl-iskola tal-mostri ta' Laurent u Olivier Souillet u Jeremy Fleury. Għattilkom dawn mill-Franċiż u allura anka minn kitibhom huwa Franċiż. Sintediva klex inti tajt. Da Joyel xi kultant joħodli moħħu. Tlaqna. Morgan stiednet lil sħaba għall-festin tal-qsnina. Joyel kien ferħan qed iħejji kejk minn riċetta tas-Sahara Pustula. Pustula, in-nepotija Morgan u Kiri ħadu gidma. U bes u għadrin, Arset wiċċa Morgan. Mela ma segwejċ ir-riċetta tiegħi. Staqsiet Pustula. Provajt imma jien ma nafx naqra. Laqlaq id-dragun. Si, għandek xi riċetta maġika dwar hekk? Staqsiet Morgan. L-ebda maġija ma tista' tgħinu. Li tkun taf taqra ma jfissirx li taf taqra fil-kliem imma li qed tifhem dak li qed taqra. Spjegat Pustula. Imma għandi idea qalet bid-bissima. Is-Sahara bdiet tgħid xi kliem ta' seħer quddiem il-mera. Fulla, fjura u katuba ġibli issa lil Petula. U fil-pront deret figura fil-mera. L-Aziza, oħti, iż-żgħira. Għandek post għal dan id-dragun li jixtieq jitgħallem jaqra? Da żgur. Stenna taħt il-ballu ta' xieħa u tiġi għalik Frida. Ting! Kiri u Joyel kienu qed jistennew taħt is-siġra kif qalulhom jistennew. U semgħu vuċi ġejja minn fuq rashom. Jent kaħlani, qed tistenna biex titla'? X'sorpriża dik! Ra, xkupa ġganteska, misjuqa minn Sahara li kienet qed tgħid student ieħor li qatt mara xkupa xarabank. Ħanerġa' nurilkom tax sabiħ wis din xkupa xarabank. Kemm minħobba. L-xkupa kienet taġġel daqs sajjetta. Hello, jien jisimni Ipet, qal it-tifel li kien miksi faxax u jien Matilda fesfset vuċi ħelwa. Joyel ħares madwaru, imma mara xejn. Jiena Fatata, sejjaħli bismi u tkun tista' tarani. Fuq l-xkupa mbagħad tella lupu man-nar u jiena kienet iħares lejn id-dragun biċ-ċira. Oqgħodlu attent lil Herman għax ġelliet. Fesfset Matilda. L-iskola tal-mostri kulħadd jibża minnu. Insista Ipet. L-iskola tal-mostri? Imma jien mhux mostru. Qal Joyel. Allumani int dragun tal-waħx, tonfoħ in-nar. Jien mumja orribli u Matilda fatat terribli. Irrisponda Iped. Fil-raħal tiegħi kulħadd iħobbni u jien ma nonfoħx. Iddefenda ruħu Joyel. Attenti għax wasalna biex niżlu, għajtet is-Sahara. Is-Sahara Petula waslet lill-istudenti sad-dormitorju. Fit-8 jkollna l-ikla ta' vloxija, tiġux tard, qaltilhom. Intik parir issib sod-doħra għal Herman lil Joyel fil-waqt li mbuttaha l-isfel. Joyel beda jidbiet minnu.
M'għandix dubju li inti ċabsab. Għajjat il-lupu. Ġojellu Kiri ma setawx jemnu lil-lajnejhom. Is-sala tal-ikel kienet mimlija kreaturi tal-ġen. Ħanurikom ftit. Tadam! Kemmim kreaturi! Kienem saljaturi mġewwa jibladu l-lija waqt li ċiklopu qed iduq ġebla, xi vampiri kienu bil-qeda frokna fidlam, u wara kulħadd ma jorqod ħlif, ovvjament, il-vampiri li baqgħu josservaw il-lejl. Ħani qafaw, Għax naħseb biżejjed. Tistgħu timmaġinaw ġwera li f'dan il-ktieb Ġojjel minkejja li huwa dragun ħelu u ma jonfoħx in-nar imma jonfoħ l-ilma, l-bżiżaq tal-ilma. Ma li tfaċċa ġodi l-iskola tal-mostri beża xi ftit, speċjalment minn dak il-lupu man-naru. Għax hu mhux mostru, imma dragun ħelu immens. Mela issa sta għalikom biex taraw kif se tkompli din l-avventura f'din l-iskola tal-mostri. Ciao ciao!